Min fuq is-salib eżisti nkomplu nikkontemplaw l-imħabba tal-Murija għalina li jħobbna sal-aħħar. Għaliex propju anka mid-batija tiegħu eżisti aħna il-Mulej jurina x'jiġifieri taħfer. U x'jiġifieri il-Mulej jaħfer lilek. L-ewwel ħaġa eżisti jekk meta Ġesu qiegħed jaħfrinna, qed jaħfrinna eżisti jgħidha. Jiena nrealizzaw li iva possibbli li aħna noffendu l-Alla bid-dnub tagħna. Kieku m'hemm xejn jaħfer Ġesu. Imma Ġesu jaħfer għal aħna nistgħu nonqsu l-Alla f'ħajjitna. U din qed nenfasizza ħafna eżisti għaliex ħafna drabi nħoss li nista' nkun żbaljat, però s'issek nara jiena fil-Ministeru għal naqqas f'tant persuni niltaqa' magħhom. Li xi kuntant aħna ma nemnux li bid-dnub tagħna aħna tassew noħduha kontra Alla. Ma nemnux li l-Mulej jinteressaħ minna li jħobbna tant li ma jridx jarana mweġġajn, ma jridniex imweġġaw. U d-dnub weġġana. Ir-realtà ta' Kristu li jaħfirna fuq is-salib turina din il-ħaġa. Tkompli tenfasizza kif id-dnub jinfluwenzana fir-relazzjoni tagħna ma' Alla u jeħtieġ il-maħfra ta' dnub fil-ħajja tagħna. Din il-maħfra ħadd eżisti ma jista' jagħtina ħlief Ġesu u jkompli jagħtina fil-Knisja tiegħu permezz tas-saċerdoti tiegħu. U din l-imħabba tal-Mulej Ġesu eżisti li jagħtina din il-maħfra li jerġa' jħaddanna miegħu li hu min-naħa tiegħu jieħu l-inizjattiva hu din importanti eżisti nifhmuha. Huwa Ġesu li jieħu l-inizjattiva biex jaħfer. Ħadd ma jitolbu biex jaħfirilna, imma hu jieħu l-inizjattiva sabiex jaħfer in-naqqas tagħna, sabiex jaħfer id-dnub tagħna ma fuq is-salib. Aħfrilhom missier għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu tas-Luqa fuq is-salib. Hija talba li Ġesu jagħmilha fil-mument li qed jagħti ħajtu għalik u għalija fuq is-salib. Is-salib isir il-mument fejn Kristu jaħfer. L-imħabba li twassal għal maħfra eżistijaj. U dana din l-imħabba ta' Ġesu jagħmilha lina wkoll fil-ħajja tagħna. Kemm qegħdin naħfru mis-salib tal-ħajja tagħna aħna ħbib tiegħi. Mhux nistennew li jitlaq is-salib li tissolva l-problema li kollox jgħaddi tajjeb biex jiena nasal naħfer. Ġesu jaħfer minn fuq is-salib. L-imħabba tiegħu tinfex fli taħfer eżistijaj. Kemm hu bil-maqlub tagħna. Meta r-rabja tagħna tinfex fli tisħet, fli tkisser, fli tidaj, fli tagħmel id-den il-persuni oħrajn. Il-Mulej fid-dbatija l-imħabba tiegħu tinfex fil-maħfra u fid-dbatija Ġesu jagħmel dan. Hawnhekk il-Mulej jkompli jurina kif jibqa' jaħfrinna u kif jibqa' jħobbna sal-aħħar eżistijaj. Din il-maħfra l-Mulej Ġesu jagħtiha wkoll fil-Vanġelu tas-Luqa. Hekk il-personaġġ partikolari dak li aħna ngħidulu l-ħalel it-tajjeb, dak li kien mislub ma' Ġesu. Meta Ġesu jgħidlu stess il-lejla stess tkun il-ġenna miegħi. Naraw kif il-Mulej iva fl-aħħar mumenti tal-ħajja ta' persuna oħra jibqa' juri l-imħabba tiegħu sal-aħħar. Li din hija sinjal ieħor ta' tama fil-ħajja tagħna meta aħna nħarsu lejn Ġesu mislub. X'inhu da s-sinjal ta' tama? Kristu mislub jagħtina t-tama biex ma naqtaw qalbna minn ħadd għaliex Kristu fuq is-salib ma qata' qalbu minn ħadd. Anka persuna li kienet kriminali li daret lejh fl-aħħar mument il-Mulej ta' il-maħfra tiegħu. Allura Ġesu eżistijaj is-salib u s-sinjal ta' tama fil-ħajja tagħna li aħna nistgħu nifhmu li s-salbna ta' Alla ma magħluqa għal ħadd. U gwajja lina jekk nkunu aħna li nagħlqu għal xi ħadd kif darba Ġesu qal fil-Vanġelu. Is-salbna ta' Alla ma nistgħu nagħlqu għal ħadd, xi ħadd jista' jingħalaq għaliha hu. Imma mhux aħna bħala nsara ma nistgħu nagħlqu s-salbna ta' Alla l-ħadd. U jew nitolbu li jkollna din it-tama ta' Ġesu mislub li anka iva l-bniedem sal-aħħar għandna nistinkaw il-possibilità li jiftaħ qalbu għall-imħabba ta' Alla ħalli jgħix tas-sew f'din l-imħabba. Però eżisti din l-imħabba li l-Mulej Ġesu rina fuq is-salib. L-imħabba li waslitu li jmut għalina biex jaħlisna mid-dnub għaliex Ġesu jħares lejna mill-eternità. L-imħabba li waslitu sabiex jagħti lilu nnifsu f'idejna minkejja diversi drabi li aħna niġduh. L-imħabba li waslitu sabiex jaħfrinna.
L-imħabba li waslitu biex ma jaqta' qalbu minn ħadd jżomm is-sens ta' tama. Din l-imħabba narawha meta nħarsu lejn is-salib u niftakru Ġesu x'għamel għalina 2000 sena ilu. Però meta naraw il-Ġesu fl-Ewkaristija, allura niskopru kif kienet tgħid Mother Teresa, Ġesu kemm iħobbna issa. Ġesu ħabna sal-aħħar għaliex propju l-imħabba tiegħu jibqa' idaħħalna fiha ta' kuljum fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. U din hi l-quċċata tal-imħabba ta' Ġesu. Il-sagrifiċċju ta' Kristu tal-Kalvarju taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu u fil-Knisja isir preżenti għalina kull darba li nċelebraw il-Qudiesa. Madre Teresa kienet tgħid meta tħares lejn is-salib tara kemm Ġesu ħabbek, però meta tħares lejha fl-Ewkaristija tara kemm Ġesu iħobbok, kemm qed iħobbok issa. Allura l-Ewkaristija eżistiet tibqa' dejjem dan il-patt din iċ-ċelebrazzjoni profonda tal-imħabba ta' Kristu għalina. Li Ġesu jibqa' jagħti lilu nnifsu għalina kif ta' lilu nnifsu għalina fuq is-salib. Jibqa' jdaħħalna f'dil-lotja tiegħu kull darba li aħna ċelebraw l-Ewkaristija. Mela din l-imħabba eżistijej mhijiex xi ħaġa li aħna inħarsu leha u narawha. U hekk nixtieq nerġa' mmur għall punt li bdejna fih waqt li nmeditaw l-imħabba. Jekk aħna fil-Knisja tagħna f'Malta għandna ħafna rappreżentazzjonijiet ta' din l-imħabba tal-Alla kif semmejna pageants, santi, statwi, opri ta' arti, daw l-affarijiet li kollha jifakruna fil-Passjoni ta' Ġesu, però hemm xi ħaġa li tmur lil minnhom li hija l-Qudiesa. U allura aħna fil-Knisja f'Malta nkunu f'kuntradizzjoni u f'ironija kbira jekk aħna iġbijat daw kollha qegħdin ngħidu b'xi mod inħalluhom ifakruna fl-imħabba tal-Alla u mbagħad din l-imħabba tal-Alla ma niċċelebrawhiex ta' kuljum fl-Ewkaristija. X'ironija u x'ingann kbir tax-Xitan fil-ħajja tagħna bħala nsara illum eżistijej. Irridu niftħu għajnejna u noqogħdu attenti kemm inkunu boloħ jekk nifqu biss fuq iġbijat u r-realtà tal-imħabba tal-mulej li għandna fl-Ewkaristija ma niċċelebrawhiex kuljum. U din l-imħabba eżistijej il-mulej mhux biss jibqa' jagħtilna fl-Ewkaristija, però sawwaba fi qlubna kif jgħidilna San Pawl fl-Ittratturi Rumani kapitlu 5 vers 5 fl-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu huwa din l-imħabba eżistijej imsawba fi qlubna. Mela din l-imħabba eżistija għalina mhijiex xi kunċett astratt. L-imħabba tal-Alla għalina mhix xi ħaġa li aħna nitalmu dwarha. L-imħabba li Ġesu rina fuq is-salib mhix xi ħaġa li nisimgħu dwarha u nippruvaw nifhmuha. L-imħabba li bija Kristu ħabna lilna tajinna fil-mawdija, jagħtijinna fl-Ewkaristija, jagħtijinna kull darba li aħna nimtlow bl-Ispirtu Qaddis ta' Alla fil-qalb tagħna. Mela din l-istess imħabba ta' Kristu tinsab fil-qalb tiegħek. U allura eżistijej irridu nkunu ħafna aktar konxi ta' din il-preżenza tal-Ispirtu Santu li hu l-imħabba tal-Alla li jinsab fil-qalb tagħna. Mela l-imħabba tal-Alla lik tmur lilin miġbijat li jappreżentaw l-imħabba tal-Alla. Din l-imħabba tisiba f'qalbek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li jammar fik. Huwa propju fil-Vanġelu ta' San Ġwan li Ġesu jagħti l-aħħar nifs tiegħu, jagħti l-Ispirtu tiegħu, jagħti l-Ispirtu Santu. Għal San Ġwan Pentekoste jseħħ anke f'dak il-mument. F'dak il-mument frott tal-Passjoni ta' Ġesu li aħna nirċievu l-Ispirtu tal-Alla. Xi jfisser? Din l-imħabba kbira li l-mulej urina fil-Passjoni tiegħu, il-mulej issa jagħtijinna u nsibuha f'qalbna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U allura importanti eżistijej li aħna nitolbu l-preżenza tal-Ispirtu Qaddis fil-ħajja tagħna. Ħalli jkunu illi jagħtina esperjenza profonda tal-imħabba ta' Ġesu f'ħajjitna. Jalla dan iż-żmien li qegħdin niċċelebraw bħala poplu Nisrani nagħmlu din l-esperjenza tal-imħabba ta' Kristu li kif jgħid San Pawl ħadd u xejn ma jista' jifridna minnu għax Kristu ħabni u taħajtu għalija. Marija eżistijej fuq is-salib għexet dan kollu. Marija li kienet diġà mimlija bl-Ispirtu Santu, mimlija b'din l-imħabba tal-Alla, immaġinaw fil-qalb tagħha x'kienet qed tesperjenza. Dbatija ta' li titlef il-bina,
maquda marida tal-missier li rrid jagħtina l-ibnu b'dak il-mod fuq is-salib, allura x'maquda marida tal-missier qed tħobb lilna u fl-istess ħin iġġarrab f'qalba din l-imħabba xi għall-mara mimlija bl-Ispirtu Santu għaliex hija l-Immakulata. Marija żestijej hija l-mudell tagħna tas-sew tal-fidi li tilqa l-imħabba ta' Kristu minn fuq is-salib. Jalla ikonna tas-sew qalb, moħħ u għajnejn Marija biex magħha aħna naħarsu lejn Ġesu mislub u lilin minn dak li jidher minn barra. Ġesu mislub ikun tieqa għal misteru ta' Alla li qed iħobb il-bniedem u jħabbu mill-ġdid miegħu. Jekk nitlu f'dan kollu, il-Mulej jagħtina sliem.